Il-jum it-tajjeb. Illum 15 ta' Novembru nilqakom għal din il-quddiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Addolorata fiċ-Ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid li għadha kif ġiet restawrata. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Inġbarna f'din il-kappella rinnovata b'investiment kbir tal-Istat. Nixtieq nirringrazzja ħafna l-Ministru Joe Etienne Abela li qed għamel il-Permanent Secretary wkoll il tant nies anke l-kap tal-Fondazzjoni għas-servizzi mediċi, Professur Xwireb. U lilkom li ltqajtu hawnhekk biex nitolbu għal ħutna l-mejtin, kienet ir-rieda tal-Istat meta twaqqaf iċ-ċimiterju u bniddiet il-kappella sabiħa frott il-ġenju anke tal-Perit Galizja, li hawnhekk isir quddies għall-mejtin kollha. Aħna nġbarna hawnhekk biex dan it-tempju sabiħ rinnovat, restawrat, nerġgħu nagħtuh lill-Alla għall-użu tiegħu biex ikun talba kontinwa għal ħutna l-mejtin kollha. Ħuti eżiġ inġbarna hawn ferħana biex nofru lill-Alla din il-Knisja restawrata. Għalhekk fiċ-ċokontana nitolbuh biex jogħġbu jkun magħna bil-grazzja tiegħu u bil-qawwa tiegħu ibirek dan l-ilma ħolqien tiegħu li se rroxxuħnu fuqna b'sinjal ta' ndiema u b'tifkira tal-magħmudija tagħna u biex irroxxu bih il-ħitan ta' din il-Knisja imġedda. Iżda qabel xejn għandna nżommu dan f'qalbna. Aħna lkoll miġburin hawn flimkien maqudin qalb waħda fil-fidi u fl-imħabba. Aħna l-Knisja ħajja li tinsab fid-dinja, sinjal u xut tal-imħabba li biha Alla jħobb il-bnedmin kollha. U Alla bik il-ħlejjaq kollha jaslu għad-dawl tal-ħajja. U Alla intant tħobb il-bnedmin li mhux biss tieħu ħsiebhom bħala missier, imma wkoll fil-ħina tiegħek tnaddafhom minn dnubiethom bil-qawwa ta' mħabbtek u bla qiegħda treġġaħħom lura għand Kristu ir-ras tagħhom. Fid-den u ħlina tiegħek intritt li daw kollha li bħala midinbin jinżlu fl-ilma mqaddes biex flimkien ma' Kristu jmutu għad-dnub u miegħu jqumu bla ħtija għal ħajja ġdida u jsiru membri tal-ġisem tiegħu u werrieta miegħu tal-premju ta' dejjem. Qaddis għalhekk bil-barka tiegħek dan l-ilma ħolqien tiegħek biex aħna nroxxuh fuqna u fuq il-ħitan ta' din il-Knisja mġedda ikun għalina sinjal ta' dak il-ħasil ta' salvazzjoni li bih imgħamdin fi Kristu sirna t-tempju tal-Ispiritu Qaddis tiegħu. U għamel li aħna l-koll maħutna kollha li f'dan il-Knisja se jiċċelebraw il-misteri qaddisa u joffruhom għal ħutna l-mejtin fi żmien li ġej, naslu magħhom fil-belt qaddisa Ġerusalem tas-sema bi Kristu Sidna.
Alla l-missier ta' kull ħniena jiġi f'din id-dar tat-talb u bil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis tiegħu isaffi lilna li aħna t-tempju fejn jammaru. Amen. Nitolbu. U Alla glorja tal-fidili u ħajja tal-ġusti li jibnek tfdina bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Ħen għal-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtin u għatihom lena u l-ferħ tas-sema għax huma emnu fil-misteru tal-qawmin tagħna mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja ta' Sion mejda bi kelfin. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha, il-għata li kien jaħbi l-ġuns kollha. Jeqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sid il-mulej jidmuh minn fuq kull wiċċ u jħassar il-għajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha għax il-mulej jitkellem. U dakinhar jgħidu dan huwa Alla tagħna, fih it-tama biex isalvana. Dan hu l-mulej li fih it-tamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu, il-kelma tal-mulej. Salm responsoljali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'mirat kollha ħdura jqiegħdni ħdin l-ilma fejn nistrieħ joħodni u jrejjaqni. Imexxini fi triq tas-sewwa minħabba f'ismu. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imqar jekk nimxi f'ried mudlama ma nibżax minn ħsara għax int miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għaslux tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Intħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħek infawwar. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Iva t-tiebu ħnija tiegħu jimxu miegħu il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu tħallux qalbkom titħawwat, hemmnu falla u hemmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna majjar li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex noħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nkunu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu, jienu t-triq is-sewwa u l-ħajja, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Il-kelma tal-mulej. Li għatina Ġesu stess. Aħna qegħdin fil-post tan-niket. Qabel bdejna din il-qudiesa jiena nersaq lejn din il-kappella għażiża, rajt familja qed titfen xi ħadd għażiż. Din hija l-istorja ta' kuljum f'dan il-post. Dan huwa l-post fejn aħna ninġabru bidmuħ f'għajnejna nagħtu l-aħħar tislima lill-fdalijiet tal-maħbubin tagħna,
tal-qraba tagħna. Hawn hu l-post fejn regolarment u b'mod speċjali fix-xahar ta' Novembru f'dan ix-xahar nerġgħu niġu fuq l-oqbra tal-eżiż tagħna u nitolbu għalihom. Hawnhekk huwa il-post fejn jinġabru t-tifkiriet, l-imħabbiet li ma nistgħux ngħixu kif xtaqna f'din id-dinja. Hawnhekk hija l-għadba ta' eżistenza oħra. Dan huwa post għażiż u post qaddis. U allura l-idea li din il-Knisja li għandha 160 sena tiġi restawrata, tkompli tgħix, huwa messaġġ ukoll tas-soċjetà tagħna li mhux biss tgħoż il-mejtin tagħha, imma għandha wkoll tama u fidi fil-weda ta' Ġesu. Sejjer inħejjilkom post. Kull ġisem mitfun hawnhekk indifen f'din it-tama. Sejjer inħejjilkom post. Nerġa' niġi biex neħodkom miegħi. Hawnhekk aħna nqimu tal-fdalijiet li jitmermru li jispiċċaw. Imma minnaw tiġġedded il-fidi tagħna li l-ħajja ma tintemx, imma tinbidel u titħejja lina mara li ma tispiċċa ħadd. Jalla din il-fidi tibqa' magħna għax jekk inti titgħallem kemm hija għażiża l-ħajja, ejja hawnhekk ta' spiss. Ejja ultaqa' mal-uċuħ li ritratti tagħhom qegħdin fuq l-oqbra eżiż ta' dan il-post. Ta' kull età, ta' kull stat, hawnhekk kulħadd l-istess. U kemm ikonna arja fil-ħajja, hawnhekk il-ksuħat kien jgħid Patri Kapuċċin, kien jgħid il-kesħa tal-mewt tneħħi ħafna ksuħat. Hekk kien jgħid. Il-kesħa tal-mewt tneħħi ħafna ksuħat fiha x'tifhem. U San Ġorġ Preka lis-soċi ġodda kien jagħmilhom appuntament, kien jgħidilhom issa intom sirtu parti mill-familja tagħna, soċi tal-mużew. Ħanoħodkom il-villa li għandi. Fil-bidu qabel drawa di kien jgħidu ħajjoħodna xi villa u kien iġibhom hawn. Kien jgħidulhom din il-villa tagħna. Għax il-ħsieb tal-mewt iġalek tgħix il-ħajja ta' nies. Għatihom u lejl mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Ħuti eżiż ejjew niftakru fil-mejtin eżiż tagħna, nofru din il-qudiesa għar-ruħhom suffraġġi tagħhom. Ma nixtieq ukoll li f'din il-qudiesa naħsbu f'tant nies li ħadmu mhux biss 160 sen ilu għall pjanifikazzjoni u l-bini ta' din il-Knisja, imma anke dawk li f'dawn iż-żminijiet uħud minnhom qegħdin hawn ħadmu biex dan il-patrimonju kbir ikollu futur, ma jitmermirx, ma jispiċċax. Ejjew nafdaw l-intenzjonijiet tagħna f'idejn l-Omm ta' Ġesu. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin li tista' kollox bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, naddaf bid-demm ta' Kristu lil ħutna kollha l-mejtin minn dnubietom biex kif tajtom il-ħasil ġdid bl-ilma tal-mamudija, hekk ukoll bil-maħfra u l-ħnina tiegħek issaffihom għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmien għallena. Hekk li aħna qatt li mniktin għax nafu li għandna mmutu. Nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik mulej il-ħajja ma tintemmx imma tinbidel u mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja lina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna f'għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna f'għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull tusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-mewt tiegħek inti bdejna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu,
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Ifallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli titin kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Affrinna dnubietna bħalma naffri l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħelna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħelna l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun.
jitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament ta' ibnek il-waħdini li kien issagrifikat għalina u qam glorjuż għall-ħajja. Fiċ-ċokondana nitolbuk għall-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex naddafhom bis-saħħa tal-misteru tal-għajt u ssebbaħhom bid-don tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla ta' kull faraġ li btieba bla tarf ħalaq il-bniedem u bil-qawmin ta' ibnu l-waħdin mill-imwiet nissel it-tama tal-qawmin f'dawk li jemnu. Amen. Lilna li għadna hawn jaħfrilna dnubietna u jilqa' l-mejtin kollha fid-dawl u sliem. Amen. Jatina l-ħajja tal-għena bla tmiem ma' Kristu li nemnu li qam tassew mill-imwiet. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Addolorata fiċ-ċimiterju tal-Addolorata f'Raħal Ġdid. Din il-kappella nbniet fuq id-disinni tal-Perit Emanuele Luigi Galizja bi stil neogotiku u tlestiet fl-1870. Il-kappella nbniet b'tali mod li tħares fuq l-oqbra kollha taċ-ċimiterju. Taħt il-kappella nnifisha hemm 72 qabar li għadhom jintużaw sal-lum. Nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom, jistrieħu huma fis-sliem hekk ikun. Insellmilkom.